Daħal fil-port ta' Messina il-bastiment Ajtamari illi fuqu kellu grupp ta' 158 immigrant. Dan hekk kif il-grupp ilu mill-ħadd li għadda bejn sema u ilma jistenna li jingħata kenn mill-awtoritajiet Taljani. Fost il-158 immigrant kien hemm 16 mara u 12 tifel u tifla. Il-kriżi tal-immigrazzjoni kompli terfa' rasa wara mewġa ta' vjaġġi li ddominaw ir-reġjun tal-Mediterran mill-bidu tas-sena. Dan wassal biex anke f'Malta daħlu 20 ta' immigranti. Iċ-ċermen tal-Partit Demokratiku Amerikan f'Iowa, Troy Price, irriżenja wara l-kaos li nħoloq fil-votazzjoni preliminari tad-Demokratiċi. Dan wara li kien hemm taħwida sħiħa biex ħarreġ ir-riżultat minħabba problema f'app li bdew jużaw. Price insista li dak li ġara kien inaċċettabbli. Issa d-Demokratiċi f'Iowa se jeleġġu ċermen ġdid nhar is-Sibt li ġej. L-ispiża għar-restawr tal-famuż Big Ben splodiet bi 22 miljun euro mill-istimi oriġinali. Ix-xogħol f'Westminster ilu għaddej 4 snin għalkemm issa il-kuntratturi ndunaw bi ħsarat oħrajn fil-binja, ħsarat illi tellaw il fuq l-ispiża proġettata. Il-qampina tal-Big Ben ilha wieqfa sa mill-2017 biex tiġi protetta s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema li qed jagħmlu x-xogħol fuq dan it-torri.